Il-5 ta' Ottubru u jum il-General Workers Union għax propju f'din il-ġurnata fl-1943 kienet waqfet minn grupp ta' ħaddiema impjegati mas servizzi Ingliżi. Dak iż-żmien, Reġi Miller li kien jaħdem bħala skrivan it-tarzna li kienet għadha mmexxija mill-Ingliżi ikkonvinċa l-grupp żgħir ta' ħaddiema biex iwaqfu Union ġenerali b'saħħitha li tiddefendi d-drittijiet tal-ħaddiema fil-Gżejjer tagħna. L-ewwel laqgħa kienet inżammet f'Marzu tal-1943 fejn kienu attendew numru ta' ħaddiema li minn fosthom inħatar kumitat interim li kellu jaħdem fuq l-istatut tal-Union. Minn hemmhekk il-General Workers Union baqgħet taħdem bla qiegħda biex tikseb drittijiet ġodda l-ħaddiema. B'hekk Reġi Miller kien il-fundatur ewlieni ta' dik li żviluppat fl-akbar Union f'pajjiżna. Dwar dan l-anniversarju importanti tkellimna u ħadna reazzjoni tas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja. Llum qegħdin niċċelebraw il-81 sena mit-twaqqif ta' Workers Union u bħal kull sena nagħmlu riflessjoni dwar dawn l-aħħar 81 sena u fejn irridu nħarsu l-qudiem u r-rwol ta' trade unionizmu. Għax aħna finalment dik hija l-ħajja tagħna huwa li niddefendu dak li ksibna matul dawn it-80 sena. Fil-waqt li nipproġettaw u nkunu proattivi biex naraw x'irridu għal ħaddiema kollha biex jimxu l-qudiem.